l-ansjetà fit-tfal qed tiżdied. L-iktar ħaġa sempliċi li nistgħu intuhom kuljum nofsija minn ġurnata ta' 24 siegħa. U għalhekk aħna ma nistgħux nippretendu minnhom li jagħmlu sharing. Play huwa is their communication. All right. U play is their work. Nilqakom għal episodju ieħor minn Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandna magħna persuna speċjali li Rita. Rita hija il-mama tal-best friend tiegħi u li konna skola flimkien primarja u sekondarja li kienet mistiedna wkoll f'dan il-podcast l-ewwel episodju Dr. Kristina Llul. Illum il-ġurnata għandek in-nepputi u t-tifel tiegħi imorru skola flimkien ukoll. Rajtni nitrabbanti Rita wkoll tista' tgħid. Nafek mill-kindergarten. Ma' Kristina vera kontu ħbieb u hekk vera sinċirità ta' ħbiberija sabiħa flimkien. Ekku, ħbiberija sabiħa, speċjalment meta tkun nistgħu sinċira. U nittama li jiem u Jan kollhom l-istess ħbiberija wkoll. Jalla, u qegħdin fl-istess klassi llum. Ma jħobbu ħafna l-xulxin, ifittxu l-xulxin. Rita, inti għandek għal qalbek ħafna tfal. Inti l-għanna ta' 2 ukoll, apparti li jom ta' 2 tfal. U l-moħħ wara il-Grow Green, il-post favorit ta' tfal tiegħi. Il-Grow Green għal min ma jafx huwa post fin-natura fejn it-tfal jiġu esposti kemm għan-natura kif ukoll għall-logħob li mhux daqshekk ħanejtek nagħmluh id-dar bħal Messi Play u hekk. Imma ħatejdilna Rita iżjed fuqu. Rita, x'inspirak tagħmel il-Grow Green? Mela. Jiena minn dejjem kont kienet dik il-ħolma tiegħi lu nemmen ħafna fl-outdoor play, ħafna. Imma jiena studjajt bħala LSC, għandi diploma fl-Early Inclusion Years, fl-Early Years, u ukoll wara bdejt nissapporti iżjed ħafna iktar studji ta' Social Emotional Behavior Difficulties. Għax jiena parti li għamilt żmien LSC ġo klassi u mbagħad bdejna Nurture Group. Back in 2009 ftaħna l-ewwel Nurture Group f'Malta li kien il-Birgu Lisla u Bormla wkoll. Iva, flimkien mal-kollega tiegħi. U dan il-Nurture Group kont diġà esperjenzajtu ftit żgħira bħala 6 ġimgħat. Meta mort l-ewwel darba eżatt ftit wara li żewwiġt, 1990. Ok, jiena xieħa ta'. U kienet l-ispirazzjoni tiegħi minħabba jien esperjenza ftit qarsa għax kont mort moħħti li kienet kellha tifel marit serjament u tlajna l-Isptar Great Ormond Hospital Londra. U hemmhekk peress li tfal żgħar u anke kbar, imma peress li tfal l-early years kienu jkunu ħafna l-isptar, kien ikun hemm tiġi teacher tal-early years, tieħu tfal li jistgħu ovvjament joħorġu minn ġo sodda, anke b'apparat mediku mwaħħal magħhom, u toħodhom ġo setting ġewwa l-isptar biex tagħmilhom dawn l-attivitajiet. Tifhem jiġifieri dan il-logħob li hu apparti minn ħajja tagħhom tal-isptar msiken dak il-ħin u kienu jkunu mhux 30 biss hawn min idhom sena. Allura biex ma jitilfux iż-żmien bikrin tagħhom kienu jaħduhom xi 3 darbiet f'ġimgħa, idea brillanti. U huwa simili ħafna tan-Nurture Group għax huwa fl-istess environment tal-isptar di darba. Imma Nurture Groups huma environment ġo l-iskejjel l-Ingilterra, ilhom li bdew xi madwar 70 sena l-Ingilterra, u jħorġu l-tfal żgħar mhix kuljum xi darbtejn jew hekk f'ġimgħa biex huma jagħmlu logħob, affarijiet u attivitajiet individwali għalihom. Dawn kienu jkunu assessed b'assessment li ġo l-mainstream għal xi mod jew ieħor ma jkunux draw malajr. Ġifieri il-programm huwa involut bħala programm li inti tkun qiegħed imqassam fuq ftit sigħat fil-ġimgħa. Mbagħad jerġgħu marru lura fil-mainstream. Mela, hemmhekk kont rajt l-ewwel darba tipo ta' dan il-Nurture Group. Ejdli għalfejn ħassemmi għax Nurture Group huwa xi ħaġa li mhux bil-fors toqgħod ġo kaxxa ġo l-klassi, iż-żgħar qed tgħid. Mela, dak kien jibda minn 4 snin sa 10 snin. Jien għamilt dawn is-snin għamilt mbagħad iktar xi 10 snin full ġo Nurture Groups differenti f'Malta, ġo mainstream, ġo l-iskejjel tal-istat.
Issa, dan tani l-faċilità li nosserva ħafna tfal li huma ikollhom bżonn jinaf behavioral difficulties, għaddew minn xi trauma, eżempju anka jmitilhom pet, dik għalihom it-tfal anka l-kbar, trauma ħseb wara l-kbar. Allura l-moħħ ta' tfal żgħir u għadhom iżviluppat iridu jkun kif jiġi proċessat. Allura hemm jidħol il-logħob. All right. U kont ninnota ħafna li tfal li kienu vera diffiċli bħala behavior, kienu xin toħroġhom barra, kienu jisiru kalmi, joħorġu l-kreattività tagħhom. U hemm bdejt imbagħad infittex iżjed u naqra iżjed fuq il-logħob. Imbagħad hemm ħadni li mmur nagħmel diploma fuq il-logħob. Activities, play and activities fit-tfal. U din vera komplet nissoda il-ħsib tiegħi kemm hu tajjeb il-logħob. Għaw min ċertu ġenituri jaraw il-logħob jisu żejjed. Imma però llum qegħdin nifhmu iżjed, ġifieri, thankfully li t-tfal issa qegħdin il-ġenituri żgħar bħalkom qegħdin vera jemmnu fil-logħob. U l-logħob hemm ċertu stages, infatti hemm 6 stadji tal-logħob. Il-laħwa jinqasam, mhix ħaġa straightforward. Le, jinqasam. Jibda minn 0 sa 4-6 months li huwa jgħidulu unoccupied, ġifieri hemm ftit li xejn li tista' tiffaċilita inti, imma jekk tiġi tarbija tesponija għal ambjent safe, eżempju anke jħarsu lejn kuluri, huma l-kuluri jagħmluhom ħafna kontrast, jew tesponihom għal ċertu kuluri bright colors ġolkot jew fejn ikunu. U biex jibdew jidraw naqra l-ambjent limitat ta' madwarhom. Għax huma dak il-fażi naħseb iktar exploring ukoll. Eżatti, josservaw their surroundings, imma importanti li tħallihom dawk il-kuluri bright sa 6 xhur u hekk. U mbagħad qisu minn 6 xhur sa sena u nof, sentejn, jiġi dak il-fażi solitary play jgħidulu. Jiġifieri, jibdew josservaw l-ambjent ta' madwarhom, hemmhekk jidħol ħafna il-sensory. Ok, li ħajmissu. Eżatti, imissu bidejhom ixommu u jaraw naqra l-ambjent, it-textures tal-materjal ta' madwarhom. Għalhekk tajjeb li sa sentejn it-tfal jiġu exposed waqt is-solitary play fejn ikunu jistgħu jaraw u jħossu ċertu beans, jinnafaw ħafna x'tistgħu tagħmlu. Id-dar anka barra. Naħseb għalhekk ukoll importanti barra. Importanti mezz. Biex inti ma turjomx l-istess ambjent kull darba. Eżatti, inti qed tesponihom huma għadhom tinsiex qed jiżviluppaw dak iċ-xokon ta' moħħ li għandhom. Allura sa sentejn dik hija solitary play. U għalhekk aħna ma nistgħux nippretendu minnhom li jagħmlu sharing sa sentejn. All right. Qed tifhimni, jiġifieri. Dik l-istadju solitary jismu jilagħbu weħedhom, josservaw, jesploraw materjal ġodda, affarijiet ġodda, il-sensori tagħhom iktar tiġi iktar enhanced, bil-Malti jgħidu iż-żida, iżjed. U biex tikkrea ħafna żvilupp fil-moħħ. All right. Allura meta tistimjula dawn l-affarijiet, tkun qed tistimjula ħafna iktar żvilupp ta' neurons ġodda fil-moħħ. Ġifieri aħna meta nħallhom jilagħbu fil-verità, u forsi li tkun qed nagħmlu xi ħaġa oħra, meta ħdejhom narawhom, huma xorta jkunu qegħdin għaddej mill-proċess ta' development. Iva. Mhux jisna qed naħlu l-ħin. Le, u l-play huwa is their communication. All right. U play is their work. Mela, meta aħna nibdew jisu l-ġurnata tagħna ngħidu wara llum irid nagħmel hekk, għandi meeting, għandi hekk, wara hekk, irid insajjar qabel immur, huma l-logħob tagħhom huwa x-xogħol tagħna. Allura, il-logħob irid ikun bis-sens, fis-sens, mhix bil-fors structured, mhux bil-fors strutturat, anzi, hemm bżonn ħafna li l-logħob ikun unstructured f'dan l-istadju ta' età, anke ftit wara. Meta ngħidu unstructured x'inkunu qed infissru? Unstructured nistgħu nippreżentaw ambjenti differenti, open-ended imma, mhix bil-fors il-logħba tkun li ħat ispiċċa b'xi ħaġa, b'xi gowl, imma tkun ġiri, anka ġirja mal-dar jew ġirja
barra u meta tipprepara affarijiet, pereżempju affarijiet biex jilabu, tittamilhom tal-imod kreattivi biżejjed biex tattirhom. Żgur. U wkoll tħallihom jesploraw huma. Tista' tigwidhom b'xi mod ftit imma biex isek tgħidilhom x'iridu jagħmlu. Tajjeb li tigwidhom, eżempju, tihom bħala guidelines imma mhix bil-fors li jridu jaslu għal goal li inti preżentajtilhom. Nitfallhom il-blogs bil-kuluri. Eżatti, mhix bil-fors toqgħod. Mhux bil-fors ħajbni torri. Jiena ħan nispjegalu li jekk irid jista' jibni torri. Iva. Imma mbagħad inħallih jagħmel u dak li jixtieq fl-immaġinazzjoni tiegħu. Eżatti. U infatti waħdu solitary play dik l-stage huma jkunu qed josservaw ħafna x'jista' jsir jekk cause and effect jgħidulu. Jekk di pereżempju nibnija dritta, mhux ħataqa bħal meta nibnija mawġa. Anka waqt il-ħin tal-ikel għalihom tista' tkun isa logħba fuq il-ħajċer. Għalhekk infatti jwadbu l-ikel mal-art u jwadbu t-toys mal-art minn fuq il-ħajċer. Jax dak l-istadju huwa l-cause and effect. X'jiġri mela jekk imwaddab din il-banana fl-art, veru mhux affarijiet sbieħ għall-ġenituri, imma huma jkunu qed jitalmu minn dan il-proċess. U veru, issa tiġibri fiha xi żgħir eżempju joqgħod fil-ġib tal-ħajċer. U l-ewwel iżommu hekk ħares isfel l-ewwel hekk u mbagħad jitilqu. U jara se jiġri. U ġieli tinqala l-kap. Eżatti. U ġieli ma tinqala xi joqgħod jistennija tinqala. Bekk ikun qed jibni ftit għax il-logħob huwa scaffolding ukoll bħal kull ħaġa oħra. Il-logħob jinbena pereżempju u jimmatura ftit. Infatti għalhekk imbagħad jasal għal risu tatu jibda dak jgħidulu onlooking. Onlookero jisu jħares, josserva, tfal oħra jilabu. Qed tifhimni? Jiġifieri dak xort huwa logħob għalihom għax qed josservaw kif tfal oħra ikbar minnhom qed jilabu jew infatti nurture group ħanerġa' mmur konna nħaltuhom 4-5 pereżempju ages. Għax jitalmu ħafna minn tfal ftit ikbar. It-tfal. It-tfal 70% jitalmu minn tfal ikbar, ftit ikbar mhux ħafna ikbar. U 30% jintalmu minn adulti. Anka fil-klassi bħala teacher. Ġifieri l-early years, iż-żmien bikrin, jitalmu l-iżjed minn tfal ftit ikbar. Għalhekk il-gruppi tan-nurture group dejjem ġew ikunu tikka tfal ikbar, mhux nurture group biss, il-logħob. Il-logħob importanti ħafna li mintu nibdew nesponuhom ma' tfal ftit ikbar jew anke ftit iżgħar ma importanti. Imma mintu mbagħad satri jibda dak li jgħidulu il-parallel play. Jiġifieri ħatilab ħdejn xi ħadd ieħor, imma mhux bil-fors tilab miegħu. Jiġifieri il-parallel play bekk jibda dik in-naqra li jekk toħodlu xi ħaġa tifel jieħodlu jibdew jibku għax huma jkunu egocentric jgħidula jiġifieri jkunu naqra egocentric hekk fi għadhom qed jridu kollox għalihom u hekk. Allura dak l-stage tal-parallel play huwa wkoll importanti. Għalhekk inti tfal trid toħroġhom bħalma nerġa' ngħid u jintaqgħu ma' tfal oħrajn minn 2 sa 3 speċjalment biex dak il-parallel play imbagħad jinkiser u jsir jiġi ta' 3-4 jibda 4 associative play. They associate u hemmhekk jibda il-ġlied ta' ma jafx ix-xerja, x'da ma jafx ix-xerja, irrid nagħlmu jix-xerja. Meta jaħasra l-moħħ ikun għadu mhux żviluppat fiżjoloġikament biex jix-xerja. Jiġifieri bejn 3 u 4 ikun għadhom il-moħħ għadu mhux preparat jix-xerja xi ngħidu sharing. Le, imbagħad infatti meta jibdew l-iskola, qisu l-ewwel term jitalmu għax huma dejjem qed jaraw sħabhom x'inhu ma jagħmlu u b'dik il-logħba ra dak it-tifel x'għamel mela jien nista' nagħmel bħalu jew aħjar minnu. Jiġifieri jibda jikkupjaw logħob ta' ħaddieħor, jibdew jaħdmu f'teamwork għax huma flimkien jagħmluha isbaħ. Żgur jaraw il-vantaġġi tagħhom. Eżatti, jibdew jitalmu il-logħob kemm hu interessanti meta jkun hemm xi ħadd ieħor jilgħab miegħek. Tifhem? Billallu vera, ġifieri il-sharing, il-konċett ta' sharing jisu jibdew jifmuh minn 3 sa 4. Mhix kulħadd l-istess, għax imbagħad min ikollu l-aħwa għandhom dik in-naqa' vantaġġ
Meta tkun twila tarbija, meta jkun hemm ħuħja waħtu qablu ta' xi sentejn jew tlieta, anka 4, imma meta jkunu l-age ikun close, allura jaf li hu dejjem kien hemm oħtu qablu jew ħuħ qablu. Jaf li t-tojt ma kienu tiegħu biss. Eżatti. U jaħasra f'dak il-moment nibda nkorreġġixxi naqra l-parents mhux dejjem faċli li anka jqogħdu nofsija waħedha mat-tarbija iż-żgħira jew xi nofsi oħra fil-ġurnata mhux dejjem faċli. Mhux dejjem żgur. Mhux dejjem faċli, imma huwa vantaġġ kbir li jkollhom ħuthom ukoll. Ġifieri dik rridu naraw miż-żewġ naħat. L-iktar min ikollu ħutu ikunu iktar lucky li jkunu talmu jilabu iżjed qabel. Żgur. Ġifieri imma mbagħad it's up to you li inti toħroġhom tesponihom għal tfal oħrajn minn sentej sa 3. Ġifieri qabel l-iskola importanti li jmorru it-tfal jekk hu speċjalment l-uniku wild fil-familja li jiġu esponut ma' tfal oħra. F'ambjenti ma' tfal oħra barra, mhux bil-forsi ġifieri outdoor, imma l-outdoor importanti ħafna lihom. It-tfal l-outdoor ifhem anke aħna l-kbar, meta inti toħroġ il-moħħ diġà qiegħed veru jirrilassa, aħseb war inti toħroġhom f'ambjenti fejn ikun sana għalihom. Żgur. Jiġifieri naqra iktar challenging mid-dar. Issa nidħol pereżempju mhix biex ħabba grow green, imma inti meta tagħmel logħob u barra li jkun naqra barra mill-comfort zone tagħhom, it-tfal l-ewwel ishom ħajibżgħu ftit u jgħidu ma xi ħmiex taf bħal messy play qed ngħidu. Eżatti. U imbagħad imma jibdew jieħdu gost jagħmluha. Għax, infatti, meta dik il-biċċa tax-xogħol ninnuta ħafna, it-tfal l-attention span tagħhom qasira ħafna. Minuta għal kull sena. All right. Ġifier m'għandniex nistennew. Pretendu li ħajamlu xi 10 minuti jew kwarta attenti. All right. Bitbillaki jekk jagħmlu. U inti taf inti ġieli torganizzalhom id-dar. Eżatt. Xi taf trej sabiħ biż-żerrija jinnaf bl-affarijiet tal-logħob u tagħmel ħin tipprepara. Pereżempju tagħmel nofsija ħa. Eżatt. Imbagħad jilagħbu 5 minuti biss. Eżatt, kemm il-darba għamilha. Imma under the age of 2 hekk it is common, komuni ħafna li huma ma jdumux ħafna jilagħbu bil. Imma meta inti qed tesponihom barra ma' tfal oħrajn f'dan it-tip ta' logħob, il-messy play bħalma dik kitchen, taf trays, baffarijiet li jistaw jużaw huma u jitħeġġu. Huma fl-istess ħin qed jaraw l-oħrajn xużaw x'qed jagħmlu u jekk jibdew jintefgħu huma jinaf anka żeba jiċċafal x'jistgħu jagħmlu biha mhix bil-fors fuq il-karta. Huma qed jiġu introdotti għal affarijiet kreattivi li huma jkun ġo moħħhom qiegħed hemm imma jrid jiġi enhanced, jiġi iktar stimulat biex u infatti tarhom idumu kwarta. Veru. Nofsija. Veru. Ma jqogħdu jiġru minn post tal ieħor. Veru. Allura waqt li jkunu huma qed jedew, ikunu focused ħafna u jkunu engaged, allura dan huwa x-xogħol ta' qabel l-iskola. Li huma ikollhom dik l-attention span li tanti jabżon juża l-iskola. Mhux hekk, għax huma qed jitalmu jżiduha, għax ovvjament. Dejjem iżiduha ftit ftit. Dawn kollox kun ġdid tal-jom mhux id-dar, let's face it. Illum ma tantx tfadal ċans li tagħmel dawn l-activities li ħafna ħin wara li tnaddaf u apparti minn hekk. Ħafna nies illum jgħixu f'appartments. U limitat l-ispazju ta' barra. Allura ma hemm dawk il-ġonna kif kienu kollhom in-nanniet. Mhux hekk. Fimt, dak il-ġonna kbar li tgħidu hija naffordi hawnhekk. Eżatt. Allura kważi saru iktar importanti postijiet hekk fejn it-tfal ikunu jistgħu jesprimu ruhom bil-kreattività tagħhom u li huma ellaw disom li jagħmlu mess. Eżatt. Minna mi jisimaw, għara di, għara, Umbat stal wara il-xol, ovvjament, ikunu maħmuġin. Imma, it-tfal meta joħorġu anka mill-iskola b'naqra ħbieġ fuqhom eżempju paint, mhux ħmieġ żeba, tej tara, grazzi, għax għamlu u labu l-iskola u ħarġu minn dik il-klassi. Għax l-iskola wkoll hija limitata l-lob ta' barra.
anka ta' 3-year-olds, meta jiena xorta naqbel li 3-year-olds għandhom iqattaw ħafna ħin barra, even at school, ġifieri anka l-iskola, imma mhux daqshekk faċli u mhux dejjem permessa. Ekku. Allura nippruvaw nagħmlu naqra aħna naqra boost għalija. Nżidu aħna Nżidu naqra, aħna. nejnu U naqra. fem anka lina li it-tfal ġi kultant meta noħorġuhom barra. Eżatt, Kif qed inti jistrieħu. tajjeb, ishom jistrieħu u jkunu iżjed kalmi x'innaslu d-dar, Eżatti. jkun hemm inqas tantrums. Eżatt. Dik ninnotajjena meta noħodhom jew bandli jew x'imkien. Ishom tant jiġu tranquilli, wan joqdu raqda tajba. Eżatti. Għax ishom tħeddilhom l-arja ta' barra. U malli jqumu għax ikunu straħu sew, ikunu iżjed tranquilli. Mhux Ħafna. bħal meta pereżempju jibqa' ġej mill-iskola ġilej ikun għajjen, Ħafna. għas ikun jaf xi jrid, irid jibqa' mqajjem, irid jorqod. Eżatt. U il-fatt li anka aħna nafu li ġewwa dejjem ħanaqbdu affarijiet oħra. Ma tantx ħanaqogħdu dik in-nofsija, veru. sija, taf Veru, kif? verissimo. Magħhom biss. I'm guilty, veru. Mhux easy, kulħadd jagħmilha u wara aħna meta npoġġu rasna fuq l-imħadda nħossuha. Li ma Vera, fil-fatt minniex. nibda ngħid jaħassa suppost kelli nilab magħhom. Li ma minniex. U mbagħad jew daq il-mobile, u mill-mobile ibatt il-ħwejjeġ. Daqqa ħadd sajjar, daqqa Veru. ovvjament bit-tfal żgħar ikollna ħafna x'nagħmlu. Dik hi. U hemm se niġi fejn ħan indirizza jiena nemmen ħafna bil-mental health prevention. L-ansjetà fit-tfal qed tiżdied. Sfortunatament aħna qed inkunu l-mera tagħhom għax aħna ir-role models Il-role tagħhom. models tagħhom. U sfortunatament ħajjitna ma baqax daqshekk faċli. Inkom, veru. Kulħadd irid iwaħħlaħħaq mal-ġirja tal-ħajja. Qed inħossuha aħna u intom inti tiġi binti wkoll qed tħossha minn qatt qabel. Mela. Mader ta' żewġ titfal inti, ġifieri għandek il-karriera tiegħek, titkompli l-karriera, which is all very good, kollox tajjeb, kollox hemm bżonn, imma għandna bżonn nifqu fil-preżent. Veru. Ħin kollu nippjanaw x'se nagħmlu. Nippjanaw se nagħmlu vera sabiħ li toħodhom holiday darba f'sena, li weekend timliwlhom sabiħ. Joġobni immens. U hekk hemm bżonn għax it-tfal għandhom jiġu exposed Ekku. għal kollox. Imma l-iktar ħaġa sempliċi li nistgħu intuhom kuljum nofsija minn ġurnata ta' 24 sija. Nofsija lilek innifsek. Inkom. Mhix faċli. Le, mhix faċli. U li titfil mobile. U li allura mbarra, jisak tista' tagħmilha li fil-mobile tużah biex toħodlu xi Biex ritratt. toħodlu xi ritratt, Għax bħala veru. tifkira sabiħ. Jien inħobb ngħidilhom provaw evitaw il-mobile għax il-post jiena din il-ħolma tiegħi kienet li nħeġġeġ ġenituri żgħar anke kbar u nannietu carers ta' tfal li jiġu guardians magħhom li huma jqattaw dik is-sija u nofs satejn. Fin-natura xini għaġili kienet tkun il-bart, immi xini għax il-bart tista' tilbes. U li ikunu huma jitkellmu ma' ġenituri okej bħalhom li jkunu hemm għax inti l-iskola ma tantx tista' tosserva l-lob ta' tfal. Ekku. Għax l-iskola maħniex mistidnin kuljum. Ekku. U qed tifhimni. U tkun dawk is-sija u nofs tgħid miegħu. Eżatt. Tosservah tiskanta kemm nitalmu mit-tfal. Veru. It-tfal jiena jaffaxxinawni. Dejjem ngħidha. Vera, dejjem tgħidha u nħoġġin nisimak titkellem fuq it-tfal. Fil-ħajjitna kulħadd iġarrab ċertu affarijiet Mhux u hekk. min ikun l-kbar u jien għandi 58 illum. Jiġifieri għax għalaqthom ilux. Veru. Anyway, imma tgħaddi minn ċertu esperjenzi Ekku. qarsa naqra vera ibsin fil-ħajja. U nista' nitkellem mill-esperjenza personali tiegħi li ġarrabt mhux ħażin. Bħal kulħadd għaw ħafna min iġarrab. Imma meta jiena noqgħod nistudja u naqra literature fuq it-tfal żgħar u mbagħad noħroġ natwaħem barra u nilab magħhom, ħanejdlek kollox. ninsa letteralment moħħi jintefa' mill-problemi, mill-past experiences qarsa u minn kollox jintefa'. U qas nkun rrid nemmen, wara ikelli dik il-happy hormone, id-dopamine. Id-dopamine. Kemm wara vera nħoss sodisfazzjon kbir. Li hemm xjur li tfal meta jilabu
u meta jiġru barra u meta nħalluhom jagħmlu li jridu within boundaries. Within boundaries. Mhux se tħallihom jiġru barra fit-triq fil-karozzi b'xi trajt scooter jew rota u tgħid itlaq iġri. Le, għax moħħhom għadhom iżviluppat biżejjed tal-alertness li tal-karozzi. Imma u għalhekk tajjeb il-contained outdoor li inti tista' joqogħdu within boundaries li jiġru barra billi jaqgħu ftit, jabroxxu saqajhom fil-ħamrija jew jiġifieri dik affarijiet li jgħaddu minna u għal ħares ma jgħaddux minna. Għax, mbagħad speaking of, il-logħob jimmatura l-associatives wasanna jisu l-fifth stage u mbagħad tiġi cooperative li jibdew anka jesperjenzaw ċertu riski fil-logħob. Li inti pereżempju ħannara naqra dak it-tifel telaħħa dik il-leder aw fil-bandli ħaniprova nagħmilha. Allura it improves ovvjament il-gross motor skills dejjem jiżdied. Għax għandna bżonn ħafna li tfal jitalmu l-gross motor skills li jiġru iżjed li nafu kammu tajab l-eżerċizzju għatfall li jamlu sports u ġifiri mhix bil-fors structured sports li jiġru ġirja li jaħlu dak l-enerġija u l-sports vera jtina nkaħlilna, jtina ħafna enerġija l-kollox u ħafna benefiċċji. Jgħinek anka mal-ġurnata, mentalment. Immaġina li anka l-tfal. Ija, u moħħom ikunu għadu qed jiżviluppa, allura iżjed biżjed jekk huma jkunu mentalment sana u kalmi, meta jkunu qed jiżviluppaw, il-qudiem telibhom għal ċertu ansjetajiet u mental health issues li ovvjament matul il-ħajja nintaqgħu magħhom bil-fors. Bla kontroll. Ma tistax inti tgħix ħajja mingħajr ansjetà, mingħajr problemi kbar u żgħar. Kieku ma napprezzawx is-serenità u l-mumenti sbieħ naħseb ukoll. Dikki, vera nkun diffiċli imma jrid ikun hemm bilanċ għax huma jgħalmuna u jkabruna. Sfortunatament affarijiet li indumu ma nqumu minnhom forsi, imma b'dawn l-affarijiet inti tkun bnejt l-early years li huwa wis importanti, sa 7 wis importanti li it-tfal ma jkollhomx dik l-ansjetà żejda għal xejn. Mhux qed ngħidu naqra ansjetà li ħajibda l-ewwel ġurnata tal-iskola. Dik naqra stress pożittiv jgħidulu. Positive stress is good anzi, għax inti ħadd titgħallem tibni r-reżiljenza tiegħek. Li ara mort l-iskola irnexxieli l-ewwel ġurnata, tieni ġurnata, wara l-ewwel ġimgħa bdejt nidra l-sħabi. Dik hija stress pożittiv. Anka sejrin għall-eżami, sejrin għal xi ħaġa. Ġifieri dejjem ikun hemm alla ħares ma jkollokx dik in-naqra friefet. Bla dubju. U stress pożittiv fit-tfal huwa tajjeb għax jgħinu bħalma qed ngħidu jinbena r-reżiljenza fihom li tant hija importanti. Għax fil-ħajja, jekk ma jkollokx reżiljenza tajba, faċilment il-qudiem taqa' ċertu mart mentali li madwarna kollha nesperjenzaw. Mela, ekku. U diki, il-logħob wis importanti. U bħala logħob, pereżempju, jekk it-tifel dejjem irid jilgħab bl-istess toys, għandi nħallih, nibda nintroduċih bil-mod tal-toys u oħrajn waqt li nħallilu toys li preferi jew pereżempju at some point inneħħihomlu. Mela, il-logħob, it-tfal meta jkun unstructured u biex ħajilagħbu jażlu huma. Imma aħna importanti li nesponuhom, noħorġulhom bħalma qed tgħid inti tajjeb ħafna li toħroġ ċertu games oħrajn. Imma mbagħad hemmhekk fejn nidħlu ġieli naqra aħna, nagħtihom naqra guidelines, pereżempju qed nilagħbu bil-track tal-karozzi jew tal-pupi. U mbagħad nintroduċu pereżempju dawk ndaħlulhom xi naqra ekstra pupi magħhom u nibdew naqbdu konverzazzjoni għax il-logħob ukoll jgħinna ħafna meta aħna nintervjenu ftit għalhekk imbagħad ma' tfal ikbar jieħdu gost. Għax inżidu l-komunikazzjoni. Żgur, komunikazzjoni, vokabularju. Il-vokabularju jibda ħafna minn ċokon, anka minn tarbija bħalma taf. Jibdew tibda tkellimhom lura għandna importanza kbira. Dik hija il-komunikazzjoni dik ħaġa oħra mbagħad kif iżid il-vokabularju imma anka però waqt il-logħob li inti toħlom u timmaġina
xikunu qed tipprova tilab naqra magħhom, għalhekk tajjeb imqar dik in-nofsija kuljum. Ekku, Biex veru. bil-fors toqgħod in-nofsija kollha magħhom ta' imma li tosserva x'ikunu qed jagħmlu biex inti jisek ikollok. Jiena meta anka Grow Green ninnota ħafna t-tifel tat-tifla u l-lema li t-tifla tat-tnel juma kif jilabu u ġili għalmuni meta intihom xi ħaġa kif għamluha huma. Ngħid il-kemmi tajba di jara biex nintroduċiha bħala logħba. Istrinja. Tifhimni jiġifieri jiggwidaw lili kif għax inti qatt ma tista' tidħol essaġġ fil-moħħ tat-tfal. Veru, veru. Per se, vera tistudja u taqrem literature sieħu research kontra research kemm hu tajjeb li tesponihom għal lob differenti. Imma niġi għal mistoqsija tiegħek jekk jrid jibqa' dejjem jilgħab dik l-oġġett, aħna mbagħad nintervjanu ftit blok ieħor, nużaw l-istess ftit minn tiegħu u nkomplu miegħu, nduru miegħu magħha u mbagħad l-għada jagħmilha. Veru. Jiena nnotajta ħafna. Veru, t-ninnotadi. Ħafna tinnota. Il-repetition tajba ħafna fil-lob, għax huma it-tfal jieħdu gost ikunu experts fil-qed jagħmlu. Veru. Allura il-lob di unknown ibeżaħhom ftit. Jista' Però jkun veru, it's not that isu mhux imorru faċli. għall-comfort zone tagħhom. Eżatt, jibdew. Imbagħad imma lek huwa scaffolding, tibda minn from what they know to what they don't know, and then you introduce and you game. Ftit. U ġili tħajru anka minn xurxin. Ija. Jiena żajt jieħu il-karozzi. Eżatt, u liħor qed jilgħab ħafna l-annimali. Ija, allura jmur. Allura issa xin jaraħ jara l-ħuħ interessat fil-karozzi, il-karozzi qatt ma messom kemm Ma Issa sar jirabbihom, u eżempju daħħal l-annimali u joħodhom dawra, Ejjeħ. jinkorporom hekk. U kważi biex indaħħalu toj ġdid, dejjem irrid L-annimali. Eżempju meta użajt il-magnetic tiles, biex inna xil indaħħalomlu, bdejna għamlu jew ta' parsi djar tal-annimali, eżatt, jew il-barn u hekk. U mbagħad beda jilabbihom, all right, jew towers u nagħmlu kellu jisom dinosawri bil-kuluri. U bdejna nagħmlu pereżempju nitfgħu il-ħomor ġo l-aħmar. Eżatt. Hekk. U fl-istess ħin Għax kunet huma, jitalmu colors u kollox. Eżatt, vera. U m'hemm bżonn noqogħdu ngħidulhom, pereżempju qed issemmi l-kuluri. Ara, din aħmar, fis-sens, tajjeb li nurhom ngħidu ara il-kulur tal-żiemel kannella, pereżempju. Ara dan iż-żebra iswed u abjad. Ġifieri tajjeb insemmuhom u nintroduċuhom, imma mhux li nibbombardjawhom. All right. Ġifieri eżempju il-flashcards. Jiena naqra xettika fis-sens, il-flashcards huma tajbin, ta' mhux ħżiena, imma li jaraw printed writings. Eżempju, jekk għamil drawing, tistaqsi jgħidlek jgħidlu x'pinġejt, eżempju jgħidlek pinġejt il-mami u you just write mami. Imma mhux tintroduċi ħallitri at that age. Ġifieri f'dak l-istadju billi jaraw jinaf timmarkalhom ta' tri ta' qed ngħidlek mhux il-qabel. Anka bejn 2 u 3 timmarka pereżempju il-pinġija li jkun għamel tikteb mami jew dog. Kemm għamiltu sabiħ dak x'inhu kelb, tiktiblu kelb. Just turilu il-printing biss. U anka tajjeb fuq dil ħaġa pereżempju jekk noħduhom huwa sejrin fil-karozza, tajjeb li naqraw it-tabella, pereżempju sejrin il-mosta. Ara, minn hawn iridu ngħaddu għall-mosta x'hemm it-tabella. Just dak. Mux nipruvaw, nibbombardjawhom bi flashcards. Għax jekk nistgħu nesponuhom għal real things, għal barra li l-labu, l-lob, u nurruhom l-annimal ta' veru, jew nurruhom il-lob ta' vera, jinnaf is-siġra ta' vera, milli nurruhom flashcard 3, fim? Dawk ikunu bombardjati l-iskola, allura għax fil-klassi, ovvjament. Ma tgħinx pereżempju li mbagħad jarfuha is-siġra aktar għalkemm fil-verità ħad tkun tidher differenti. Ija, ħad tkun tidher differenti. Ma tantx nara li effettiva, imbagħad huma fil-klassi ħajġu bombardjati bin-numri, bil-kuluri, L-lum ħafna pressure sfortunatament. Tifhem academically hija tajba li nħalluha naqra għal later on U anke għalihom naħseb jieħdu pjaċir li qed imorru l-iskola u talmu ħaġa ġdida. Illum anzi iktar minn flashcards naħseb l-iskejja li which is good jużaw l-interactive whiteboard li għalihom iktar interattiv. U żgur milli ovvjament il-gadgets jiġġennu għalihom imma
b'mod tajjeb li l-iskola jinnaf jagħmlu l-games fuq l-interactive milli jessaċ fuq il-flashcards. Imma mbagħad hemm dawk il-board games li iktar il-qudiem bħala familja tista' tagħmel għad-dar, pereżempju jinnaf tkun ikollok 3-year-old li diġà mar il-kindergarten li jaf jilgħab logħba jinnaf ludo mal-mami u d-dadi, imma mhux bil-fors li jrid turih il-goal li wasal biex jirbaħ, għax dik l-età tifrustrom ħafna l-competition. Ġifieri, which is not good, il-competition. Ġili jara naqra nkejja u hekk taf kif jagħmluhom mara jien għaddejt. Imma naqra lajt mhux ħadd tagħmilhom ħażin. Imma li kuljum irid jirbaħ għax hu ikun tinsiex egocentric ħafna dik l-età. Allura jisu t-tihġewa jek xaħat ieħor jirbaħlu l-ħin kollu. Il-fat li vera ġili jagħmlu rejs il-boys. Il-boys. Chris ġili ma jċadilux. Ija, jibqaw xorta. Il-għaliex jemmen illi, u nasib għandu appuntu kol, illi fil-ħajja mux dejjem ħassi pitriq l-esta biex tirbaħ inti. Ija, eżatt. Allura tittaraħem meta jitlef again biex jibqaw jagħmlu għasa ma jirnexxilu jirbaħa. U mbagħad irid jieqaf, għax mbagħad lesta. Imma nfhem darba kultant vera tajba nsi. Eżatt. Għax dik hija xi ħaġa interactive mal-parents u hekk qed jilgħab flimkien qed jieħdu gost jirbħu Eżatt. Imma li inti l-ħin kollu titturjom il-flashcards, il-ħin kollu tibbombardjom, ġifieri mhix xi ħaġa li daqshekk hija healthy fl-età bikrija ta' qed ngħidlek. Ġifieri hemm affarijiet oħra x'tista' tagħmel, aħjar tmur dawra bir-rota. Jew tuża toys. Nagħmlu l-blocks, nistgħu nagħmlu counting, nistgħu nagħmlu l-colors. U toħlom f'attività kreattività ta' dialogu bħalissa assista. Dialogu flimkien. Per eżempju, inti tibda ta' parsi inti tkun in-naġa. Il-laħwa. Fim, tamela bħala papit. Inti titkellem leħen ta' naġa rqiq, per eżempju, jew leħen ta' ġiraff, jew u timmaġina il-logħba li tkun qed tagħmel dak il-ħin stess. Eżatt, mhux qed tagħlemhom eżempju nagħmlu xadina. Jien tikol il-banana. Eżatti. Allura ma titalmu li xadina tħobb tikol il-banana, per eżempju, u nħobb niddendel ma' s-siġar. Eżatt. U tista' anke tikkrea imma li mhux veru. Eżempju, jinnaf, illum in-naġa trid ittir bħala sfur. Inti ma tistax ittir għax inti m'għandekx ġwiena hekk. Eżempju lopek ta' ġifieri sempliċi li jiġik f'moħħok dak il-ħin, timprovazza dak il-ħin li jkollok f'moħħok. Imma qed jitalmu li n-naġa ma tistax ittir bħala sfur u hekk, ġifieri affarijiet vera li jiġu dak il-ħin, m'hemm bżonn ġifieri toqgħod tmur taqra l-kodba. Però nimmaġina li l-qari jgħin ħafna wkoll. L-immaġinazzjoni tagħhom jiena dik nemmen biha wkoll. Li anka jekk inti t-tifel qed jilgħab u ma jridx jisma' l-istorja, inti tibqa' taqra. Tibqa' taqraha mhux tieqaf. All right. Tibqa' taqra u xi kultant hemm dik il-ħaġa li mbagħad ħadd interessaħu jiġi. Anka jekk ma jiġix, ma jimpurtax. Imma l-qari għamilta dik il-qari, l-istorja tal-livell tiegħu. Mhux hekk eżatt. Nisperaw li nixtiequ li nagħmluha kuljum imma mhux dejjem possibbli li tagħmilha għax it-tfal anke wara l-iskola jekk inti 3-year-old. Imma l-qari jibda minn qabel. Però jekk inti 3-year-old irid ikollu dik in-naqra qari biex inti tgħinu jiżviluppa il-lingwa, jiġi exposed għall-lingwa Ingliża jekk inti titkellem bil-Malti, jew viċi versa jekk inti titkellmu bl-Ingliż jiġi exposed għall-Malti, il-qari jgħin ħafna. L-aqwa li tażel stejjer ovvjament ta' age appropriate għalihom adattati għall-età tagħhom, imma anke jekk hu ma jridx jisma' l-aqwa li tfejt kollox. Jiena sibni komda fil-banju, Rita. Tajba. Illa li xikunu għedin jinħaslu. Idea tajba ħafna. Ma jkollhomx ħafna affarijiet distractions, dikiex ma s-tax taħġi kelma, jkollhom ftit toys fil-banju, ma ħafna drabi ġili nitfaħħom l-om wara l-lestu. Ija. U jgħoddu attenti. Kemm idea tajba. U ġili biex jinżommilhom anka l-attenzjoni iktar fuq l-istorja, jekk pereżempju bina qrejtilhom storja fuq il-kukkudrill jaħsel snin. Iva. Abbat softek ta' kukkudrill u toothbrush, u battilhom ħanamlu bħal kukku. U iżżajr eżempju għal-bidu jisu ma bidix jagħti każ, imma mbagħad at some point xirra l-ħuħ qed joqgħod attent, beda joqgħod iktar attentu.
Dik vera sibta komda tal-bandi. ħafna proset, vera idea tajba. Imma jekk inti wkoll ħadd tagħmilha ġo kamra fejn ikun hemm it-television, l-importanti li titfi television, titfi l-iktar kemm jista' jkun distractions madwarek u tgħid din il-kwarta, imqar kwarta ta' m'hemm bżonn iddum ħafna għax jiddependi l-etajiet ta' tfal. Kwarta nofsija. U bħalmet inti il-props jekk inti kollok jinna f'basket li ma jkunx trasparenti, ħalli huma jgħidulhom stories sex, mhux bil-fors ta' qod tagħmilha bil-fors ta' imma mqar toħroġ tliet oġġetti, imma mhumiex jidhru mhux basket trasparenti, ħajaraw x'ħa toħroġ. Hemm l-element ta' kurzità. Użidilhom l-attenzjoni għax ma jidux ħajoħroġ mill-basket. U tiskanta kemm tgħin li jkun hemm dik in-naqra prop, m'hemm bżonn jiġifieri kull storja li taqralhom ikollhom. Imma bħalmet inti tġibilhom il-kukkudrill biex huma tqabbadhom iżjed kurzità. Iva, u l-attenzjoni. Iva. Għax ġieli ddawwar il-pages u hekk. Infatti jidnu ta' ħafna nerġa' nsemmi l-Emma u Jan li anke mbagħad Emma ġieli taqbad il-ktieb l-istess ktieb u taqra lil huwa. Avolja għadha s'issa ma tafx taqra il-ktieb. Imma tipprova tgħid l-istorja naħseb fi kliema. Iva. U tibda timita lili tiskanta u tiftakar ċertu sentenzi. Veru. Ġifieri vera aħna role models tagħhom. Veru. U kull ma nagħmlu mhix li tgħidilhom. Le anke sempliċement timita il-mossi tagħna. Kif nirrabja. Ġieli nara ħseb ġieli xaġa sempliċi, indaħħal idi ġon ngħidu. Jamila u jekk ma jagħmilx bih jagħmilha magħhom. Jgħidu naqra kemm kollox jassorbu. Infatti anke il-kliem tagħna. Inti kif tkellimhom it-tfal, dik jiena vera nemmen biha. U it is ġifieri research li it-tone of voice ħafna. Mhix faċli. Le mhux faċli. Meta inti jkollok tifel. Qed jibqa' jippersisti bin-no, nafu lil le, jużawha ħafna f'dik l-età. Huma jkunu qed jużawha biex dejjem jgħidu wara din il-kelma għax huma ħżiena ħafna tfal. Jittestjaw. B'dik il-kelma ommi ġiet triggered. Mela dik il-kelma li għamlitni indipendenti. Speċi ta' għandi kontroll. Eżatt, għax ovvjament. Għandi kontroll ta' situazzjoni. Eżatt, bil-mod iktar ma jgħidu. Allura aħna, meta ngħidulhom, le, mela mhux hekk, u żgur, le, qed inżidu il-kontroll fihom. Taħdem bil-kontra. Bil-kontra taħdem, il-laħwa. Aħna minn għalina tipo. Qed nerġgħu nżidu il-kontroll fihom. Meta aħna nużaw negattiv fis-sentenza, it-tfal jagħmlu shutdown. Ma jisimgħu xejn mill-kbar. Meta aħna s-sentenza nagħmluha issa wara li tiġbor dawn il-ġugarelli kollha, dawn it-toys, lesti biex immorru l-bandli, ħamorru l-bandli. ħanaddik u nintefa' miegħu ħanibda. Dik taħdem ta' veru. Ta' veru. Ta' veru, jiena tiegħi ma jħobbx jerfa'. Ta' veru. U meta nagħmlu competition, il-bira ta' xfatta rebaħ refa' biex jirbaħ għax imbagħad hu kompetittiv. Ħafna. Jien ħaniġbor il-blu kollha? Ħaniġbor għalhom ma tħallathomlix. Mara ma rridhomx imħaltin jinta. U jibda jħallatlek u hekk u jitfalek. Anyway, imma jiena ħafna nemmen biha, mhix faċli, inti tbiddel għax aħna għandha katina sħiħa, it's stereotype li katina mill-bidu anka kif tallimna aħna. Lille tibqa' tikkombatti għalija li inti tikmandax inti l-kbira. Normali, jiena ktallimna, aħna jiena jien ikbar minnek ħafna. Imma naħseb anka jiena lillu li distess qabel tallim ċertu affarijiet, konti jisni ngħid jien il-kbira, jien irrid niddeċiedi. Hemm punti fejn inti l-matura u inti tiddeċiedi għas-safety tat-tifel it-tifla tiegħek. Għas-safety iva, fejn jidħol safety huma ma jafux li jekk is-sikkina li ħanaqbad naqta' bija u niġri bija kullimkien mad-dar. Ġifieri aħna rridu nkunu hemm għas-safety tagħhom anke jekk jibku
u jixxru biex jieħdu s-sikkina, inti mhux ħaddilhom għax aħna sens komun, aħna l-maturi, anke jekk sar il-ħin għall-iskola, aħna l-maturi rridu ċertu boundaries jgħidulhom li inti l-ħin tal-iskola tilbes l-uniformi u tmur. Imma dak mhux proċess faċli li titalmu, ġifieri li t-tfal jidħlu fija fir-rutina. Anke jekk jgħidu le, irrid nibqa' nilab, tagħtix każ dik il-le u kompli libsu, mhux dejjem easy. Mhux dejjem easy. Imma jekk inti tħadd irrikombatti il-no il-le bil-lajjat, huma lajjat ħajjintefgħu fuq il-fright mode. It-tfal għandhom fight, fright, kulħadd in-nervous system tagħna ntwildu biha 3Fs. U fear. Lajjat ħajjitfagħhom fil-biża'. Il-yelling ma jaħdimx ma' tfal. Tgħidu li mela disċiplina hemm ħafna iżjed tista' tagħmel milli tgħajjat. Din nidħlu fiha darba oħra. Mhux easy. Suġġett ieħor interessanti dan. Vera hemm xelta ta' kif taħdem. U infatti jiena esperjenzajta bit-tfal. U waqt il-kważi 20 sena fl-education system l-early years fil-klassi, a noisy teacher have a noisy classroom. Jekk titkellem klassi jgħidu jibjaqbżu, jekk tidħol titkellem bil-mod, weħedhom jikkalmaw. Veru. Jiena dik nemmen u esperjenzajta ħafna. Veru. Jiena anke nosserva l-ġenituri. Jekk tara kalma. Ġvera. It-tfal ikunu vera kalmi. Vera. U ninsisti ħafna mhux dejjem easy. Mhux dejjem easy. Mhux dejjem faċli. It's easier said than done. Imma l-benefiċċji tagħha jekk titgħallem tagħmel xahar. Challenge miegħek innifsek. Ma ngħajjatx. Mhux easy ta'. Le mhux easy, jiena ġieli provajt nagħmilha. Imma veru taħdem, veru taħdem. Imma taħdem. Taħdem ta' veru. Ħafna. U meta inti anka it-tfal tmur tħares lejhom. Tgħidilhom issa ħan niġbru għax wara ħamorru l-bandli. Għax sar il-ħin biex imorru l-iskola. U ħanejnek tiġbor għax jien inħobbok ħafna u ħan niġbru flimkien. U ħan nipprova ngħaddik. Illa, u tgħidilhom dik it-biss. Mhix easy. Mhux easy ma l-aħwa differenza. Għax kultant taġġel iktar jekk tagħmel hekk. Mela, għax inti jara, mhix veru ħadd titlef dak il-kwart 5 minuti li femtom se jiġri, għax mind you tfal iħobbu ħafna l-predictability li ikun hemm ir-rutina. Għax ir-rutina anke lilna tgħin. Ekku. Aħseb wara li tfal moħħhom għadu għażviluppa xejn, iridu ilaħqu mal-ġen ta' ħajja tal-madwar. Ġili anka lilna taqta' nifisna l-ħajja. Jkollok ġimgħa, jkollok ħafna x'tagħmel timtela balla stress vera. Veru. Żejjed. Veru. Imma meta tpoġġi bil-qiegħda tgħid ħanikteb nara x'għandi x'nagħmel u nibda naqqas minnha din il-lista. Allura, imma aħna nkunu nafu se jiġri, anka pereżempju, hu inti anka tmur jumejn għawdex, l-ewwel ġurnata tkun isek il-bitlufa. Avolja nafu li hija din il-vaganza u li ħanieħdu pjaċir fija, imma wan fejn ħadd tkun titfittex anka sempliċement l-ambjent fejn huma l-switch ta' dik. Mhux bħad-dar ta' fejn l-switch, ta' fejn l-bathroom, it-tfal jafu li sejrin holiday, imma xorta jitfixklu l-ewwel ġurnata u jkunu ħafna jużaw ħafna dak l-aċċitament jisu żejjed li wassalhom għal affarijiet impulsivi. Qed tifhimni? Jiġifieri aħseb wara anke aħna nkunu nafu sejrin holiday sakemm tidranka l-ewwel ġurnata jkollok ġimgħa barra minn Malta, tkun isek il-mitlufa l-ewwel ġurnata. Vera? Veru. U li nafu li sejrin biex nieħdu gost. Ekku. Aħseb wara tfal. Moħħhom. Da kollox għalihom unpredictable. Kollox ma jafu se jiġri. Allura tajjeb li anka aħna u sejrin u l-ġurnata qabel għada ħamorru, ħanaqbdu l-bagalji, ħamorru fil-karozza, ħamorru nirkbu il-vapur ta' Għawdex u sejrin nfittxu d-dar sabiħa minn jaf se jkun hemm, sa flimkien naraw x'fija di d-dar, jew taf kif. U huma ikunu qed ikunu lesti moħħhom jippreparaw ruhom għal dik il-ġurnata. Jien inħobb nagħmilha ħafna ma' tfal li vera taħdem. Imqar pereżempju, infatti anka tfal żgħar,
meta jinna fiġu l-grow green, niprofa ngħidilhom arġix sekondi ta' m'għandhomx għax is-satejn huma jkunu jiġġennu biex jibdew jilagħbu. Żgur. Imma nibdew ngħidilhom illum se nagħmlu hekk, ħanippruvaw nagħmlu hekk, allura huma jkunu jafu naqra se jsibu dawk is-sija kif ħatqattaħħa u hekk. Mbagħad itsabtu at least imma moħħok naħseb jgħin anke lilna li nippjanaw il-ġurnata kif inqumu u nippreparaw x'se nagħmlu għax inti mbagħad step by step tibda tkisser u tnaqqax se tagħmel. U fil-klassi kont inħobb nagħmilha ħafna din il-biċċa tax-xogħol li issa ħanibdew hekk, wara se nagħmlu hekk, now and then, mhux ħafna għax it-tfal żgħar. Żgur. U mbagħad issa ħaniġbru din il-logħba u ħammorru nagħmlu dik il-biċċa tax-xogħol li ħanamlu hekk fiha u hekk. Daqshekk biss just 2 sentences ta' imma jkunu tħossuhom qed iħossuhom safe. Safe, eżatt, informati. Informati se jiġri u l-biża' tnaqqasilhom. Infatti anka waqt kollox, il-biża' tista' tnaqqasha ħafna bil-komunikazzjoni. Din anka l-kbar tajba, għax ġieli anka ngħidu sentenzi inti mal-partner tiegħek. Ma jifhimniex għax inkun qed ta' nofs kliem. U li inti tirrabja, jiena l-ewwel waħda, inni ngħix mar-raġel tiegħi 33 years fis-sens, ġifieri dejjem ngħid ma dan l-istess raġel, imma x'jien inkun ma fehmtux forsi sewwa, aħseb wara tfal. Jekk nitkellmu b'dik il-laġla. Ejja ħammorru għax baqa' 5 minuti oħra rridu mmorru hemm, kif jista' jkun jifhmuna. Li nagħmluha, nagħmluha, ħafna nagħmluha. Imma dik il-biċċa tax-xogħol li inti qiegħda kalma tfehmhom se jiġri, it-tfal tnaqsilhom ħafna mill-ansjetà tagħhom. It-tfal laqqas tafu kemm sir kullimkien tarhom ansjużi tfal. Allura l-ansjetà tagħhom toħroġ billi jinnaf jew iwaddab għax ikun imbeżza. It-throwing għax l-impulsività ta' ġisimhom dik il-ħin mhux għax ikunu jridu jwadbu lil ħuħ jew il-loħtu jew it-tifel ieħor, imma x'ikunu imbeżżajn. Fear. It's all fear. Allura toħroġ impulsiv. Aħna noqogħdu ngħidu xiex tirrispondini jew naqra tfal ikbar ta' qed ngħidlek jgħidu le ma rridx dik tkun fear. Impulsività il-biżat toħroġ f'impulsività li jwaddab li jirrispondi lura. Inti tkellimni hekk lili, ma tistax tkellimni hekk lili. Dik tkun biżat. It's all fear, it is all fear. L-imbagħad jekk tħallija takkumula tiġi ħafna ansjetà. Żgur, eventually. Il-biża u sfortunatament rajna ħafna tfal taħt l-10 snin mimlijin ansjetà. Ansjetà żejda. Mhux ansjetà għandhom naqra eżami għada u jridu. Dik hija normali. Dik normali bħal medna l-ewwel, it is positive. Imma il-positive stress huwa tajjeb. Imma li jakkumula li jiġi toxic stress. Meta jakkumula dik tiġi toxic stress jgħidulu li jiġi ansjetà qawwija fit-tfal. U in-nuqqas tal-għob, in-nuqqas ta' outdoor tiġi wkoll hekk. Għax it-tifel tifla ma twilidx biex joqgħod bil-qiegħda. Żgur. It-tifel it-tifla, in-nervous system tagħhom twieled biex tkun kalma, kreattiva, taf x'inhi tagħmel biex tidra tara l-ambjent ta' madwara. Allura dik tgħin ħafna il-sanità ta' il-mental health kif għandha tkun. Kemm kienet interessanti din id-diskussjoni u l-mod kif għalaqta vera kienet vera interessanti. ħafna. Jiena dejjem nifixin nisimak, taffaxxinani. Grazzi, Abigail. Taffaxxinani. Naf. Ikun jidher li s-suġġett għal qalbek ħafna u li titkellem minn qalbek. Nagħmel ġurnata nisimek. Vera. U nħobb nitgħallem minn ħaddieħor jiena. U infatti jiena meta jiġu it-tfal mal-ġenituri
fl-għalqa nieħu pjaċir u nfaħħarhom għal gazz li jkollhom naqra jagħmlu dik in-naqra effort għax mhux dejjem faċli jsibu ħin. Mhux hekk. Illum il-ħin huwa limitat, sfortunatament. U li jagħmlu dik l-effort, l-isforz li jafu li tajba ħafna qalu li dom feta bikrija, feta tenera, napprezza mens. Speċjalment ikun hemm dik l-om li ikolla naqra OCD, naqra fissazzjoni żejda fuq l-indafa, li vera napprezza li tkun ġabet it-tifel tifla biex jitħammeġ ta' vera, għax hemmhekk jitħammeġ ta' vera. U jagħmlu mawl overall. Ija, imma dejjem ngħidilhom it-tfal washable ukoll. U mela, note mur fil-nofs. Ġifieri, eżatt. Imma xorta jkunu għamlu dik l-effort ekstra. U nammirhom ħafna li jkunu jisabu dak il-ħin li ħajamlu dawk is-satejn. Quality time ma' tfal tagħhom. Rita, grazzi ħafna tal-informazzjoni għaddejt lili u l-semmija tagħna. U grazzi tal-li għażiltni għax it-tnejdlek jiena kemm jiena ma nħux pjaċir li tkellem ħafna f'interviews għax nipreferi ma' tfal, u imma kont komda ħafna. Il-fatt li nafek sew minn 3 years. Grazzi ħafna. U l-biċċa xogħol li qed tagħmel Abigail vera toġobni immens. Ngħidlek minn qalbi. Grazzi ħafna. Għax nsegwik. Grazzi ħafna u grazzi lilkom telli smajtu din l-informazzjoni li utli li għadha kemm għaddiet in-Rita.